Skiet illi jitarrax mill-gvern ta' Robert Abela wara li l-ġurnal Il-Moment żvela manuvri li għaddejjin minn wara dar il-poplu u l-kabinet innifsu, manuvri bejn il-Prim Ministru Stuart Healthcare e kif dawn tal-aħħar jidher illi lesti jfarfru mir-responsabilità tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Sorsi ta' min jorbot fuqhom qed jindikaw illi dawn in-negozjati jinsabu fi stadju avanzat sabiex l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jirritorna f'idejn l-Istat. Madankollu jidher illi l-Isptar Salluqa u l-Isptar Karen Grek ser jibqgħu f'idejn Stuart Healthcare. Dan ifisser illi minkejja li l-Awditur Ġenerali stqarr b'mod ċar illi tender illi ngħata lil Vitals Global Healthcare kellu jiġi skwalifikat, dawn l-isptarijiet ser jibqgħu f'idejn il-barrani għad-detriment tal-poplu Malti minkejja isħaba ta' korruzzjoni fuq dan il-ftehim. Sussekwentament Vitals kienu biegħu l-isptarijiet lil Stuart Healthcare u issa Robert Abela lest iżomm dan id-deal kważi b'mod sħiħ. Issa ħafna jistaqsu x'ser isir mill-miljuni ta' euro mitlufa minħall il-poplu sabiex Stuart Healthcare ħadu f'idejhom l-Isptar Għawdex. Dan fil-waqt illi l-poplu Malti u Għawdex għadhom qed jistennew xi tip ta' rinnovazzjoni fl-Isptar Salluqa u l-Isptar Karen Grek. Mistoqsi minn Net News dwar din is-sitwazzjoni, il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela naqas milli jwieġeb u ħarab mill-mikrofonu tagħna. Iddiskutejtu xi sitwazzjoni dwar l-isptarijiet ta' Stewart? Ministru, iddiskutejtu xi sitwazzjoni dwar l-isptarijiet ta' Stewart? Il-bidu ta' normalità ġdida mweda mill-Prim Ministru Robert Abela s-sena 2021 qed tissarraf f'aġir li ma huwa xejn ġdid tal-Partit Laburista b'manuvri minn wara dar kulħadd għad detriment tal-bwiet tal-Maltin u l-Għawdeċin. Dwar dan id-deal għad hemm ukoll proċeduri fil-qorti li kienu nfetħu mill-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.